Gawgaw, l-isem ta' pantomima fid-dlam li qatt qabel ma saret waħda bħala f'Malta. Fil-fatt hi waħda minn tal-ewwel fid-dinja tat-tip tagħha. F'ħidma mal-Kummissjoni għad-Drittijiet tan-Nies b'Diżabilità, l-awturi jidħlu fid-dinja maġika tad-dlam permezz ta' kunċett innovattiv u ideali li jippermettilhom joħolqu dinja li kulħadd jista' jesperjenza. Attività li dettalji dwarha ingħataw il-ġimgħa filgħodu. Il-Planetarium Hall fil-bini tal-Planetarium Esplora se jiġi trasformat fin se jħalli l-udjenza tħossha li ġiet trasportata f'dinja ġdida, f'rakkont ta' storja familjari f'dan l-isbaħ żmien tas-sena. Il-pantomima, ikkummissjonata minn Teatru Malta, hija mmirata lejn udjenza b'nuqqas fil-vista, wirja fejn kulħadd se jkollu l-istess esperjenza fid-dlam. Gawgaw rebħet il-premju tal-President għall-Kreattività, immexxi mill-Uffiċċju tal-President kif ukoll mill-Kunsill Malti għall-Arti. Din il-pantomima se tittella fil-bini tal-Planetarium tal-Esplora mit-19 sa 23 ta' Diċembru.